rasa. bil-mod, ejja ħalli nismgħu bil-flet tagħha. Bil-mod, la ruħi ma nistax inqatluha. Oqgħod magħha, ħalli ma jiġibna. Tusa! Tusa! Rita! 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 Tusa! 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 Johnny, ġejja ta' ruħi! Ġejja Johnny ruħi! Jien ma. Issa nejnek, issa nejnek. Prova, ma. Ejja, li kemm tibsa. Bil-mod, John, bil-mod. Bil-mod, Ħalli għafidi, ma. Ħalli għafidi. Fidi, ma. Bil-mod, Johnny, ruħi, bil-mod għax dik ila. Veru tila. Issa ħaziblu ma qatta. ħalli ngħidlek, Johnny. Le, mhux ċemper it-tabib u r-raġel tagħha. ħalli ngħidlek, Johnny. Le, Tunsar, mur ċempe. Wallah sew, ħamur inċempel. Allora, Qed tistejqer ta' U weġġat ma ta' ħabtet rasa. Johnny, inti mur id-dar ruħi. Le, Dorothy, tiċċarax. jekk iġbuk ħankellem il-Viktor Kassar. Spiċċa mi-xift? Le, kollu sew. Le, xej. Grazzi. Vik. ċempillek il-xogħol. Għalfej? Żomm il-kelma. M'hemmx affarijiet, imma Dorothy waqt. Fejn hi? Fuq. Għalfejn għaddejt minn hawn? Minn hawn it-tawwal. Għax tinkwieta inti, għallin intawwal. Ma minn hawn nitranka ħafna traffiku. Jekk għandek tinkwieta nkwita fuq oħtok, sunta. Mhux għalhekk imur narata spiss. Miskina oħti, veru qaddisa. Isma' l-unika waħda fil-familja. Kellek ġurnata qibsa llum. Bis-saħħa ta' Dorti, mara jien bis-saħħa ta' Dorti. Insejt li l-nifsi. Mi ġewwa? Xejn. Tabib għadu ħdejha? X'tistenna? Ma rridix tiċċaqlaq għall-inqas issa. Jib ma nafx kif ma ħadix l-isptar. Kull mandat benġil. Nsiet ġita tajba. Nittamaw. Tunsar! Iftaħ Tunsar! Tunsar! Iftaħ li! Tunsar! كيف الملايين دورتي La li kukon daw jen żgur ma konċ nċaqlaqa. Ħasra, marat ila, u bat minn min. Min jaf kemm maltratta biex refaħħa. X'aħjar ma tajt xejn? Ma kif insertajna morna ntoħtok ukoll. Għax kieku kont tagħmilha tal-eroju ma kontx talja taqa'. Ma kif in-nisa Maltin kollha kontrarju. Għaw min inqala. Aħjar ninżel jinta. Da minnu? Għam Dorothy naħseb huwa. Jew għal għandu nsar. Għal dawk li ma nkellmu li żgur li le. Għaliex? Għax pulit. Ara, dan xkien, idħol. Sintja reġiġitaw? Le, Iva, idħol sa tibqa' barra?
Talqet ħessem dal-għodu, għalek ġejt hawn. Sibta li qedawn. Le, hawnhekk ma ġejtx, imma inqala xi ħaġa. Iva, kanna xejdu bil-kbir il-bieraħ. Dal-għodu qabdet u telqel bla klim u bla slim. Ma jistax ikun nibqu sejrinek. Kull darba li nitlgħu ma taqbad u titlaq lem. Imma dan. Isa qiegħda ġo xi gażina. Jien ġejt hawn għax sibta qeda hawnhekk. Kieku. Ħalla Kanadiża. Hawnhekk ma ġejtx kieku qiegħda hawnhekk minix se naħbiha. Isma', jiena ma ġejtx hawn biex noħodha miegħi. Issa ġbajt nieħu paċenzja biha. Biss jekk tara għajdilha. Għajdilha li lejn dari m'għandix għalfejn tersa iżjed. Qatt. Ma taħsibx li dan id-diskors aħjar tgħidula personalment, bro? Ma taħsibx li jkun aħjar? Fejn tistgħu tirranġaw bejnietkom aħjar billi ddaħħlu lil ħadd ieħor. Naħseb illi aħjar għal kulħadd. Jiena tziju huwa kollox sew. Iżda martek qatt murietni bl-affarijiet ta' bejnietkom. U jiena minn issa nintaħal jekk mhux bil-permess tagħkom. Insomma, jekk tara għajdilha xorta waħda. Nara l-qorti. Saħħa. Rose! Rose! Kif aħna? Jina ser, tista' tipparkja minn floki. Jina kol xtaqta dik it-tarbija. Kont qiegħed nott il-ġranet biex inkun nista' nerfaħħa bejdi rajja. Ġejtni għandkom bżonn xi ħaġa. Nizik ħaj ħafna, messa Dorothy tħossa ferm aħjar. Għaddejdija miex rieda, iju kol tistit rodlok ħaj ta' kam għamilt maħħa. Idħol. Tajjeb, grazzi. Kollo sew issa. Mux ħażin grazzi. Għanna x'niżuk ħajr. Ħaġa żgħira. Wed bżonn liħor fid-dinja. Issa Viktor iċċempel il-mama u tiġi toqgħod xi jumejn miegħi. Iva, sewwa. Ma nasib li Viktor għadu lanqas bistrejja illum trix intella l-konflitt brotu. Le, m'hemmx għalfejn. Għandi les, tafx. Grazzi, m'għandix aptit. Imma lura ħatibqa' hekk lanqas titrejja Le, sik jaqbdu l-ġuħ mal-arja mill-sandwich. minnkom jonqos. Skużani waħda. Ħassa wis. Jidher tafx għax isu ras maqtuha. Imma inti issa kemm tista' tagħmillu kuraġġ Dorothy. Għadkom żgħar. U jekk Alla jrid għad tagħmlu frott. Ħames xhuri ħasra. Mela hekk biex Dorothy, tagħmel hekk mhux kuraġġ se tagħmillu, imma se tkompli tifnija. Dorothy, ġiet Anna tarak. Għaddi Anna. Dorothy, kif inti ruħi? mhux ħażin. Imma l-baby. Tibsax. Ħalli fidejn Alla. Għadkom żgħar. Le, ma jridniex hawn ġew. Fej qatt b'sart fadel. Jien marida u dejjem titiġri barra. Imbagħad ma dik. Dik min? Xarlejn ta' Helen, telqet mid-dar u ma rettejx imkien waħedha. Dejjem bin-nies id-dar, ħaru każa u l-mara tat-tifel ġejja u sejranda. Fis-sibna ruħna ma minn kellna nitħaltu. Sinjura, nfakrek li Cynthia hija n-nepotija tiegħi. Inti m'intix mill-Kanada, inti qassis. U kemm għatlu biex jaħsibha. U fuq kollox fader ftit tal-jimilu kellhom ġlieda tinkiteb. Fuq xiex? Sabila xi ħaġa li moġbitux. Xiex? Smajta tajjat li mi xejn. Li bekk biss tista' ssib il-kuntentizza. Mara barranija qatt ma tafx tagħti.
Inti tatija drogi. Jien natija drogi lil Cynthia. Le. Itiħu. Darba ħadet baż, ġitaw imdamdma. Riditni nieħu jien ukoll. Imma jien fader, għalkemm mhux xi qaddisa. Drogi ma nieħux. Ix tiġi minnek? Nepotija. Nepotija. Għas-Cynthia Kanadiża. Titkellem tajb immens bl-Ingliż. Ta' spiss tiġi hawn. Dal-aħħar iktar. Dit tiġġieled maroni. Dejjem b'xi storja ġdida. Iva, però jien ma tantx għandi żmien għall-istejjer. Trid tkun taf xi ħaġa oħra, fader? Nixtieq nkun naf jekk hux qed toħroġ ma' xi ħadd xi ġuvni. Cynthia? Le. Cynthia bil-maqlub. Drogi iva? Ġuventur ħadd. Iħawdu wisq. Grazzi. Grazzi ħafna, Senjorina. Sibtu ma jitlaq qatt. Wiċċek għaddaw l-lum ġoni. Viktor ħad li bidejja. U tajċ kem feraħna xissa Dorothy mhix se tmut. Li Dorothy kellimta? Le, imma kelmet l-ommi u qaltilha tajċ kemm hu bravu Johnny. Sabiħa ux Dorothy? Iva. U ma tagħmilx lipstick bħalek, dak aħmar wisq. U tfix tifhem? Biex tixallu titfixi xema biss tajjeb. Għax ma tmur sagristan. Kiltila l-adba tal-knisja diħlu ħireġ. Mela bħalek immur il-ħadd biss. Għajdila, Johnny, mis-settistħi. U xin għajdu għal dal-ħmiċ u l-imbarazz li waħad li mal-ħajt. Ikolli ngħid jaqqasna l-ħadd ma mort qoddis. Għax ma ġejċ warajja intu kont kun taf. Qoddis biss. U kemmilek ma tqeru titqarben. Sena? Pastaza. U jiena t-namililek, għax għat nikżak il-dun salf. Forse fl-axħar daħħallek xiftit merħ maħħok. Waqtaħħa ma. Jien nafx għandi nagħmel. Fej taf, kem taf x'għandek tagħmel. Iva għax għamilt imħabba fik, se noħroġ tard aktar ma sar li ħin. Għamel int binti. Affarik. Ħseb roħek. Fej sejra Lejla? Mhux affarik. Smajta x'qaltlek u ommi? Biex ma ddumx, sal-10 biss. U dik fiex tifhem ħasbit nadna fi żmiena jew. Inti ma tħobbix l-ommi? Jiena l-unika ħaġa li għandi. Johnny ejja fil-liftit il-ġiżirana ma nistax insib il-kaftu tagħha. Lesta. Lesta. Tlaqt il-barra jien. Id-domx! Kif intom? Ġejtax? Diġa nafu kollu, Cynthia. Ronnie ġi fit-check-out diġa. Iva xrit? Lanqas aħna stess ma nafu. Sempliċement ġibix. Did-darba ksirni għablik raħina u tista' tajli tħabbilx rasek. Ġibix jgħidlek li ma kien serġi jaċċettaklu radda. Imma m'għandux għalfejn ħabbel rasu għax ġurata oħra miegħu ma dik il-miġnuna tommu jien minn is-sena għamel. It-siwa, it-siju sarf. Dak ħareġ fit-check. Naħseb li wasal biex jiġi lura. Iva ħanamilek naqrat. Le, ma rridxejn. Saħħa li nisopporti lilu. Imma issa minn 3 xhur law. Mindu bdiet tindaħal ommu kien infern, il-ħin kollu tindaħal bejnietna. Tindaħal meta jkollna xi ngħidu wkoll u l-sina jniggess. X'inhi dilli ta' bejnietkom għajt? X'inhi raġuni li tiġġieldu daqshekk spiss blaħrax? Roni ma jridx tfalla lissa. Tal-anqas kemm ikunu ilhom li għaddew 4 snin. Għalbidu jiena wkoll konna ħsiba hekk. Konna mobbin bl-ispejjeż.
Sakemm kena morru ngħixu ma' ommu. Għalkemm skuża tagħha kienet dik li ma tiflax. Imma mbagħad bdejt intabaħ li Roni mhux vera. Bdejt jġib kull skuża biex ma jkollniex tfal. Mhux vera kien ħobni. Żgur ma trid xejn. Le. Iva milli drink. Bourbon. Whisky. Għandu 26 sena. U ommu għadha tismaħ ta' tifel ta' 10 snin. She's mad! Tieħu xi ħaġa oħra miegħu. Le xejn. Mbagħad kemm li mardet bit-toroġ dak kollu kellha minn fuq qalba. U jiena bdejt nduna kemm lili kienet tobodni. Inti għax ma stmajtix ta' xi ħaliji. Cynthia, dik mhux mibeda. Dik ejra x'ħattila lit-tifel bħal speċi titħalt bejnietom. Tit tiftakar ukoll kemm kienu ilu weħidhom flimkien it-tnejn. I know, Auntie, she's a bitch. Tajċek. Cynthia, inti stajt tagħmel żball li qbad tlaqt. Iva, jiena wkoll għamilt żball. Żball li żewwiġtu. It was all my fault, ma mistaqgħet iżewwiġtu. Inti missej ġejta mal-ewwel ansiju kal-parir. I couldn't. U int kif int? Tajba. I feel I'm going mad. Pala. Iva, iskot, Cynthia issa. Għawna. Spiċċa da drink. Li kien minn għalija kont nżommu kawr. Ma marriċ li del qed ninkoraġġik tiferet minn żewġek. Issa naraw x'għad itsiju salf. Murġat l-ek xie simni meta konna għet nisfru. Uwej, tfajlit jgħidu l-verità fil-diskos. La trid tkun tafu, Rose. Rose, aħjar minn li. Isma, x'kont sajlek? Trid immorru dawra bil-karozza. Bil-karozza tiegħi x'nagħmel? Għandek għandek karozza. Għadha parkjata ftit il-fuq. Inti ħalli għamil karozza. Immorru dawra b'tijom, bak wara nerġa' nġibek hawn. Ajjed. Ma toġobnix, ta' ngħidlek jien x'nagħmel. Is-sinti bil-karozza tiegħek u suq warajja. Wara għandek xi ħila suq warajja u ma titlifnix. L-so, la tridek? Nistennik fil-kantunina. Irġi l-oħra, Alla ħares naslu sawn? Jiena kważi serħet li rasi dik il-ħabiba tagħha. M'hemm xejn milli qegħdin naħsbu aħna. Ma dubju. Imma Cynthia mhux tifla li tasal sawn. Jiena maċċi li Cynthia waslet saw. Għad biss li d-dubju jibqa' hemm. Mela jekk għandek dubju immorru naffrontaw sa stess. Nitkellmu magħha flimkien. Iva stenna ftit, imma qabel irridu naraw sa ngħidula. Nitkellmu ċar magħha mela rebda ħabi. Imxi. Isaf, xo għada dik? Cynthia. Saħazin. Cynthia. Cynthia. Il-pilloli tiegħi. Pilloli. Tavoj. Cynthia. Cynthia. Mur ħabbat il-ta' biswitna. Ħaffef. Cynthia. Ejja, Cynthia. Imxi, Cynthia. Imxi. Cynthia. Imxi. Cynthia. Imxi. Cynthia. Ilma. Għarri ħassa xwaħda ġiex bieċaċ għanna. Cynthia. Allora, forse mandiċ ħwejjeġ kbaru. Cynthia. Dinna sabaħja noħdu għamala l-isptar. Viktor, mur ċempel għall-ambulanza, malaj. Aħja noħda bil-karozza tija, menz biex. Kollu sew, ejja ħallina ejja, Cynthia. Bil-mod, Vik, bil-mod.
Waġġaj. Waġġaj? Għata biskun mandi. Taf kif Ħaġa raġuni. sibtek kaħħalt ma ħajt. Żgur ma waġġajtx. Ħallini. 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 Aħjar tmorru fik. Aħna nibqgħu hawnhekk sakemm tiġi ftaħħa. Hekk jew hekk issa hawn żewġa magħha. Mela jien niġi miegħek ukoll, għax ħallejt il-Ġoni waħdu u l-ħin nagħmel ġmielu. Grazzi ta' kollox. Tridu nerġa' niġi għalikom il-karozza? M'hemmx għalfejn. Issa jew nikru taxi jew naraw min iwassal. Mor. Jekk Alla jrid ma jkollha xejn. Saħħa. Saħħa. Il-lejl tajjeb. Lejli tajjeb. Il-tabiba tiegħi li l-periklu għadda. Għal-grazzja tal-lejħ. Ikolli jagħmel rapport lill-pulizija dwar il-każ. Hemm għalfejn tabib. Proċeduri li f'każijiet bħal dawn bil-forsi kolli nagħmlu. Naħseb li l-pulizija tkun titkellem lilkom ukoll. Imma aħna. Xejn speċjali. Immissa naħseb li hija ħjar tmorru lejn id-dar. Hawnhekk ma fadlilkomx aktar x'tagħmlu. Lar issa għadda. Naraw kif tisbaħ għada. Il-lejl it-tajjeb. Il-lejl tajjeb. Lejli tajjeb taħt. Lora, imxi ħalli nikru taxi. M'hemmx għalfejn. Issa wasalkom jien. Lejli ħalli ħajar imur ċemper taxi. Imma la qed joffrilna u Insomma. Ma kontx qed nistennija minn għandha. Taraw, sewwatlek indejja matlek, xpezza drab fejna. Iva ma xorta ngħid kien misna waqafna u tajni għalajnuna u mhux kif arafni bqalna sejrin. Jekk sabet kappell jiġija, ħaqqa. Wara kollox ix-xurtjata li nsertajna ħana għaddejjin dak il-ħin. Tajt għal-fitna paw. Tajt le. Għara ma ġiġ ta' ikbussa tiġi għal-issa, tikħatet id-duru mal-blok, ħallina tittarġa kemm jista' jkun biex tħalli l-inna naslu għaw. Iva ħalli għassa. Trid nagħmellek ikra kafe oħra qabel nidħol norqod. Intu kol ta' donnok irbaħ ta' derbi għax rajta kif rajta. Intu ngħid xi kwitaw illum. Tgħid inqala xi ħaġa fil-blok. Ma huwa sħatt. Is-soltu television ta' Viktor dejjem ikun għandu sejjer dalin. Min jaf inqala. Il-karozza tiegħu rajta pparkjat hemmhekk int ma rajtix. Inqala xi ħaġa kemm minna niqsin aħna. Tajt inqala llum, min jaf. Imma llum il-ġurnata l-qasrajta d-dejjan toħti sunta. Ek nibdew nagħmlu tapa u nibdew morru għanda, sa billi noqogħdu hawn. Idħol orqod. Issa niġi jiena. dispjaċir.
Tallini li l-binti. Għamxalek. Xej, ma, talt ftit bil-karozza ġol ħajt. L-għawel ma waġġajċu. Ma kienx karrozzajt leħlob bija. Arġa bijaħa, mandakx tan bija. Għot namil l-akrat bid-daqqit tal-martejn. Tax tajja, tax għajm il-ġoni. Lila kien jonqos, mux bizzejet kena kwidda l-axħar. L-ewel Dorothy, imbat it-tifla taħol qassejsu s-sajent. Xieġrala, neputija ta' dun. Ma jinnaf xieġrala, ma xaħġa gravi, għax tellajni għal-isptar ukoll, mortien. Monna bil-karozza ta' Viktor. Ja, di xi waħda b'xar isfarma. Wiva dik is Angliża, mhux l darba li rajt għandu. Mali, kollha kemm hi. I min? Le, dik il-mara li tqajt magħha ħirġa mill-blok meta kont ħirġajin. Emmint, għajjemtu l-ħuk. Issa dak merġax jorqot. Ġejja qalbi. Ma ħassru kemm għajjiet. Inti għaliex ma tmux torqod. Ħan istrifti ta' nisammux. Tajt eħli sa' sarf. Tabib qalli l-periklu għadda issa. Forsi għalilna jek biex jamlinna kuraġġ. U le, ma naħsibx. Kif konna umpa jew missiera ngħid forsi maħna. Ħalli nagħmlek naqati. Mhux għalissa, issa kolli għabtiet jien. Donni lanqas nas m'għandi. Issa ħobbinna la tal-irqat. Minejn? Kolla belato. Xi kultant isniet inħossni ħati ta' dak li ġara. U le m'għandek xalfejn. Issa toqgħodx taħseb. Isma' sar ħafna ħin tafx. Inti rajtu li Roni bħalilu? Kif? Donni rajtu kalm. Issu ma ġara xejn għalih. Dak ma jħobbix. Jien inni ngħid li ma jħobbix. Isma, inti ma tiġdiħel torqod. Mux għalissa. Il-lejli tajjeb. Il-lejli tajjeb. Inti lest, Paw? Lest hija. Aħjar mill-li noqdu għawġew. Intu ngħid int xikwit kien hawn il-bieraħ. Laqqas ħosħat, mhux soltu. Meta tritina lesta. Naħseb dik ix-xadina għamlet jiela. Mhux żgur indunat, tax kieku għandna nisimgħu xi ftit werżieq. Int indunajt il-libsa kif kienet imċarta, Naħseb sal-libsa ta' taħt kien imċarta. Jekk se noqogħdu hawn paċbċu, il-qudiesa se tilħaq tispiċċa. Il-kwit jaw ukoll dolori, mhux tas-soltu, tiġi xtajli ta' hawn xi ħaġa qed tiġri. Anke dun salf ma smajniex. Ma telefon jilu ċempel minn filgħodu ma bil-forsi ħarġu. Jew ħabba oħtu. Jieħlaw ħeġa l-isptar. Ħares ftit fejn irid Johnny kemm jaf jaħdem. Dal-festun kollu ħadmu u fi kwistjoni ta' ftit ġranet ta'. Mhux int. Mela għandu ħila jagħmel xogħol bħal da. Qed ngħidlek hekk smajthom jgħidu l-bieraħ, issa ilu snin jinżel il-maħżen tal-armar tal-festa biex jaħdem u ħares in-nies iħobbuh ta'. Xorra għadha ngħidlek mhux kapaċi jagħmel xogħol bħal da. Jekk m'għandux jagħmel festu bħal dak. Imma il-karti tal-wartu x'inxa l-oħra żguru qasqashom melek ikun issa jgħidu. Insomma, ma tridx jerf biex qasqas erba' karti bħal daw. Wara kollox, anke tifel ta' 5 snin kapaċi jagħmlu xogħol bħal da. Inti ġej? Mur, issa niġi, ħabbeb sigaret. Ara ma tiġix minuta qabel tal ma tmux taqa' l-knisja fuq rasek. Namillek biex tejħob Johnny ta' biex meta tifjakka tiekol. U le ma, issajtin il-kappillan. Il-festa fatli, la ma. Insomma, del-waqtux. Uġri kasar, għalliġu Viktor u Dorothy u Dun Salf u dik is-sinjorina l-oħra ma. Is-sinjorina Lora, ux. Il-kappillan għalli
li se jkollna il-bozzot ukoll. Maħħomma, ara kemm se jkunu sbieħ. Iwa re, ma tafix li kollox! Ma nafisa fiġlek. Mod! Benedizzjoni, ma! Kun imbirek, attent, ibni li ma tmurx tkorri. Dal-kappillan il-veru kien għandu nizel mis-sema l-ħok. Taf kem qed iteħxol x'jagħmillu fil-knisja. Issa qed jgħinu fl-armar tal-festa. Il-festa saret kollox għal-ħok. Nikkustaħ kultant. Dan mhux b'salib batuli Alla, imma barka mis-sema. Takar l-aħħar ta' tinse jkolli lilu. Kienet missierek u missieru. Kikun ċax niftakar li xi darba nitlaq. U nbaddeħ warajja. Terġax tibda tama. Illum m'għandekx għabt id-diskorsux wara x-xena ta' tal-bieraħ. Aratin il-numru tal-fabrika li mur inċampillek li ma tiflaħx. Iva, Viktor, ħalli fidejja. Lanqas li saqlawn Don Salf, naħseb illi telaq kimini. Probabbli mal-isptar ma' oħtu. Xta? Imma hekk f'daqqa waħda. Issa nibgħat ngħidilha ma' Johnny. Nittama li ma għandha xejn serju. Xejn Viktor, xejn. Saħħa. Kun imbierek. Saħħa, skuża. Tony, ejja żomm li naqraw, ha? Johnny, ejja ħannejlek. Ħalli kollox minn edek. Ejja ħannejlek x'għandek tagħmel. Għalax tagħmel. Murant Doriti ta' Viktor. Doriti? Iva, u għedela għallek Viktor jekk jittardja toħoċ ħsiebu, għassa jibqa sejja dritt l-isptar, għax ummu qalbi tal-lar. Isma, inti tiftakarx għandek tajdela? Kollox tiftakarx? Wara dik l-istjar ġejja hawn. Ara Johnny, x'inqad? Għallek il-kappillan, Viktor ħaj jittardja. Viktor, ċempil il-kappillan? U bat li biex ngħidlek, mar l-isptar. Jara l-ommu. Ġala xi ħaġa? Ħassa ħażin. Issa ħajkolli nerġa' morat il-kappillan. Grazzi, kollu sew. Iva. Għal-ftit ma miex dal-asfur. Jumej bla ikel u jumej bla ilma. Anke dawk ixtieli għoddom u għan barra. U għax fil-jim li għaddew tlifna rutina tas-soltu. Anki l-ħabel li l-alloġin sejt nagħti. U tikkonfondix. Ara, inti konfondix jissa nieħuħsib jien tajjeb. Imma qabel irrid insaqqif ftit dawk il-qasari. Biftit ilma mala jarġgħu jieħdu ruħ. Sinti għandha bżonn tuħu ruħi ħasra, sajt isa miżerja. Allora, kellimt lill-speċjalista. Jidher li huwa psikjatra ta' fama. Huwa wkoll jaqbel mat-tabib li kellimna l-isptar. Sinti għandha depressjoni qawwija. Madonna magħna. Mhux li ma tfiex taf, imma għandha bżonn toqgħod xi 4 ijiem taħt il-kura ta' min jifhem. Kif? Ara allura, illum hawn il-kura u barra dik il-kura tradizzjonali li nafu biha aħna teżisti wkoll kura teknika li fil-fatt hija effettiva ħafna. Kif qalli l-ispeċjalista jekk Sintja toqgħod għal din il-kura u ftit żmien tarġa' tiġi għan-normal. Ma nistgħux inżommu hawn magħna. Mhux xorta tkun qed tagħmilha l-kura. Trid tkun taħt il-ħarsin ta' min jifhem. Imbagħad għalfejn qiegħda toħodha bi kbira int. Dana sptar bħal kull sptar ieħor. Imma mhux billi tittiġi jinsalf. Trid tara xi jgħid żewġ l-ewwel. Roni darba Marjana. Qalli wkoll li ma trix tmur lura d-dar. U tafx qalli wkoll? Intkom tżijjieta, għamlu intkom. Taf xi tfisser din? Donnu li jrid jaħles mit-toqol li jġib miegħu il-mart. Jien mill-ewwel għad li ma jħobbix. Qatt ma ħabbadak. Insomma,
Wara kollox issa ngħidu lil Sintja jekk taċċetta kollox sew imma jekk ma taċċettax ma nistgħu nagħmlu xejn. Jien min issa ngħidilha Sarf. Jekk trid ħadilha int. Dun Sarf. Għalija. Maldi oħra għandna Balzan nitfaħ hemmhekk fil-letterbox. Nibdew niġu naraw kuljum, Sintja ruħi. M'hemmx fej kuljum, Żgur kuljum niġu. Sintja nittama li tifhem li dan li qegħdin nagħmlu huwa fl-aħjar interess tiegħek. Naf Zi. Ziju Sarf, meta jkun għadda kollox, nixtieq mullu lejn il-Kanada. Ħdejn ommi ħudi. Habiba antika. Tajtona. Ma tona qastaf tikteb. Signor Anna, għandi l-pjaċir jew dispjaċir narfek li għandek bintek tassew ta' min iftaħar biha. Ġmiela tiġri fil-karozzi mal-ġuventur. Isaqqaħ. Ma dina bil-fors mara kidbita. Ma setax kien raġel u firma jek biex is-suspett ma jaqax fuqu. U xinu jek tassew edha tagħmel hekk. Ix nista' nagħmel. ġiħat jara kemm domt barra jien. ħadd. Ir-raġel tagħha mejjed. Ir-raġel tagħha. Ir-raġel.
Inċittaj, ma għatniex li kellek tiġi tara l-sparax ma ġejġ. Minti bajt id-dar ma dik il-qahban għandek. Inti ma tax kif il-xogħol tagħna? Ma sax niġi. Ommi mietet, għalik se takmitek ħanżira. لا يبقى يكون يقبل عليك وعليا لا مش قبل ما نمك أنا جاي خليها سنوك انت بنت جبني نطلق Hearty blood.